Il-Halloween, vaganza sekulari li oriġina fil-bidu tal-Medjuevu u li jiġi ċelebrat lejliet il-Jum Kattoliku tal-Qaddisin. Għal dawk li forsi jixtiequ jesperjenzaw li jitlu xi dar tal-waħx, issa huwa ċans. Dan għaliex il-ħabs l-antik tal-militar Ingliż f'Fordin tbiddel f'dar tal-waħx. Tur ta' madwar 40 minuta, b'attrazzjonijiet, xeni tal-biża' u qtajja kontinwi, imma fl-istess ħin ta' divertiment. Involuti atturi libsin ta' vampiri, monstri, zombi u makabritajiet oħra. Fit-tur l-udjenza tesperjenza mill-viċin effetti speċjali meta jgħaddu minn ċella l-oħra. Din hija parti mill-avventura. Mati! Kamillej, ras il-barri flotti l-ġija, Din l-attività li tiġi fit-tmiem mal-ħadd qed tittellaq mill-curtain raiser. Il-Halloween f'Malta din id-darba ħajkun b'mod ta' attrazzjoni għal kulħadd, għalkemm mhux għal kulħadd fis-sens li mhux għat-tfal, imma hija xi ħaġa artistika fuq livell makabru. Dar il-waħx.